Il-Libjan ta' 26 sena Adnan Saed ammetta fil-qorti illi kien huwa li seraq kważi 49,000 euro fi flus kontanti mill-istabbiliment Burger Sink mis-suq tal-Belt. Dan apparti li ddikjara li parti mill-flus li seraq batom mill-ewwel lejn pajjiżu avolja l-pulizija arrestatu biss ftit tal-ħin wara. Fil-fatt mill-flus misru anstabu biss 11,000 euro. Saed li kkopera mal-pulizija instab ħati u ingħata sentenza ta' 18 xahar ħabs għal din is-serqa. Ma dawn saru effettivi wkoll 6 xhur oħra li kienu natawlu iżda ġew sospiżi f'sentenza preċedenti. Hawn kien instab ħati li għamel xi ħsara u kisser xi affarijiet fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Fil-qorti tresqu wkoll żewġ żgħażagħ Roxanne Grek ta' 29 sena mill-Imsida u Ryan Azzopardi ta' 20 sena minn Bormla. Iż-żewġ żgħażagħ impjegati tal-istess stabbiliment huma akkużati li għaddew l-informazzjoni lil-Libjan biex seta' jwettaq is-serqa li saret nhar it-tnejn. Magħhom kien involut ukoll xofier ta' taxi li tressaq nhar l-erba' li għadda akkużat b'kompliċità. Iż-żewġ żgħażagħ li s'issa ma rriżultax li ħadu xi flus minn dawk misruqa u jiġbu li huma ħatja u nataw sentenza ta' sentejn ħabs sospiża għal 4 snin. Huma wkoll ikkoperaw mal-pulizija u kienu ordnati biex ma jaffiċinawx li żżid l-istabbiliment li keċċihom mill-impjieg tagħhom. Raġel ta' 38 sena minn Ħażebbuġ se jibqa' taħt arrest wara l-instabħati li froda kumpanija li kien jaħdem magħha. Jonathan James Borch wieġeb mhux ħanti li qarraq b'kumpanija oħra li kellha tagħmel xi ħlas lill-kumpanija fejn kien jaħdem. Dan billi minflok għadda n-numru tal-kont bankarju tal-kumpanija għaddilhom in-numru tiegħu ta' Revolut biex fuqu għamlu l-ħlas. L-akkużat li kellu l-assi tiegħu iffriżati huwa riċediv għaliex f'Marzu li għadda tressaq il-qorti b'akkużi simili. Fajla ta' 22 sena mill-Kolumbja se tiġi deportata wara l-instabet ħatja li mexxiet burdel fl-Imsida. Bernal Puerta Monica Alejandra, residenti l-Imsida, ġiet arrestata fl-aħħar jiem u mal-pulizija ddikjarat li ma kienx taf li żamma ta' burdel u l-għajxien mill-prostituzzjoni f'Malta huma reati. It-tfajla li ammettit l-akkużi kienet ikkundannata wkoll sentenza ta' 18 xahar ħabs sospiżi għal 4 snin.